Onorevoli Prim Ministru, Onorevoli Speaker, Onorevoli Ministri u Segretarji Parlamentari, Onorevoli Aġent Kap tal-Oppożizzjoni, Onorevoli Membri Parlamentari, Eccellenzi, Presidenti Emeriti, Mistednin Distinti, Sinjuri, Maltin u Għawċin. Kien propju fl-10 ta' Deċembru tal-1948 meta l-Ġnus Magħquda ġabet fis-seħħ id-Dikjarazzjoni Universali ta' Drittijiet tal-Bniedem. Din hija sena speċjali għaliex qed nikkommemoraw is-70 sena anniversarju minn din il-ġraja importanti għall-familja universali umana. Din il-ġraja u l-kommemorazzjoni tagħha għandha tfakkar lilna u lid-dinja li d-drittijiet tal-bniedem mhumiex xi privileġġ ta' xi ħud. Anzi, dawn huma drittijiet ta' kulħadd, ta' kull wieħed u waħda minna. Aħna minn aħna, ġejjin minn fejn ġejjin. Id-Dikjarazzjoni Universali ta' Drittijiet tal-Bniedem ħsettina l-opportunità matul is-sena Repubblikana li ġejja biex nixtarru u nevalwaw jekk bħala poplu aħniex informati u edukati biżżejjed dwar dawn id-drittijiet. Iżda wkoll għandha l-opportunità biex nirriflettu u nkejlu s-suċċessi tagħna jew in-nuqqas tagħhom mal-kejl li tagħtina din id-Dikjarazzjoni Universali. Id-drittijiet fundamentali tal-bniedem jirrappreżentaw il-qofol tal-pilastri li fuqhom jistrieħu id-demokrazija sħiħa u l-paċi, kif ukoll l-għerq ewlieni tal-Kostituzzjoni Repubblikana tagħna. Nemmen li din id-dikjarazzjoni flimkien mal-Kostituzzjoni tagħna għandhom jibqgħu s-sinsla tal-mod ta' kif irridu ngħixu flimkien u ta' kif għandna nġibu ruħna ma' xulxin. Konvinta li jekk ikollna għarfien u rispett sħiħ lejn il-Kostituzzjoni, allura l-imġiba tagħna, il-kwalità tal-ħajja u l-ambjent uman f'pajjiżna jissaħħu. Id-Dikjarazzjoni ta' Drittijiet tal-Bniedem hija universali u dan ifisser li dawn id-drittijiet m'għandhomx frontieri jew nazzjon. Għalhekk għandna ninsistu li drittijiet ta' min iżurna, anke tal-immigranti, għandhom ikunu mħarsa b'mod sħiħ mingħajr tnikkir jew favuri. Iżda l-ħarsien effettiv ta' drittijiet umani iseħħ meta d-demokrazija tkun waħda sħiħa, għaliex tkun qed tiggarantixxi aċċess ekwu għal dak kollu li jagħtina d-dinjità. Huwa ta' komfort li nafu li permezz ta' diversi dikjarazzjonijiet mill-mexxejja politiċi ta' dan il-pajjiż u permezz ta' miżuri li ttieħdu matul is-snin u oħrajn li huma mwiegħda li ser jittieħdu, aħna impenjati bħala poplu biex inkomplu nindirizzaw l-inugwaljanzi soċjali li jfixklu il-mixja tagħna lejn demokrazija sħiħa biex ma jkollniex tensjonijiet soċjali u bekk insaħħu r-Repubblika. Dan għaliex, sakemm jibqa' tifel jew tifla waħda biss li toħroġ mill-iskola mingħajr il-ħiliet bażiċi, sakemm tibqa' persuna waħda biss tistenna snin għall-ġustizzja, sakemm jibqa' ħaddiem wieħed biss f'xogħol prekarju, sakemm tibqa' persuna waħda biss tistenna l-saqaf dinjitus fuq rasa, sakemm tibqa' familja waħda biss li ma ntrefatx mill-faqar relattiv jew assolut, sakemm jibqa' bqar bniedem wieħed biss li jiġi traffikat, sakemm tibqa' mara waħda biss li ġisimha jibqa' jiġi sfruttat u vjolentat, sakemm id-differenza fit-dħul finanzjarju bejn l-irġiel u n-nisa tibqa' bqar għal mara waħda biss, sakemm ir-rappreżentanza tan-nisa fil-Parlament tibqa' waħda miżera u sakemm il-klijenteliżmu jibqa' jeleb il-mertu, ma nkunux qed ingawdu minn demokrazija sħiħa u l-ħarsien ta' drittijiet umani. Anke l-ekonomija ma tistax qatt tiċċelebra d-dinjità umana jekk fil-qalba tagħha ma jkunx hemm marfien li dawk li l-aktar għandhom bżonn għandhom jirċievu l-aqwa għajnuna possibbli. Ekonomija li tiċċelebra d-dinjità umana tassigura li ma jkunx hemm nies li jibqgħu fil-periferija tas-soċjetà. Huwa permezz ta' dan l-għarfien minn kmieni fl-istorja politika tagħna li f'pajjiżna bnejna xibka soċjali li żammet eluf ta' Maltin u Għawċin il-bogħod mill-faqar u mill-esklużjoni soċjali. Nappella biex il-koll nibqgħu naraw li din ix-xibka soċjali tibqa' titħares bi priorità fuq kull avvanz ekonomiku. Żminijiet oħra wrewna li anke fin-nuqqas tal-abbundanza ekonomika huwa possibbli
li nwensu lil dawk li l-aktar huma fil-bżonn għax hekk huwa xieraq. Irrid inħeġġeġ biex f'dan iż-żmien ta' tkabbir ekonomiku eċċezzjonali u bla preċedent inkomplu naħdmu biex insaħħu u nkabbru il-kultura ta' solidarjetà soċjali permanenti. Konvinzjoni nerġa' nappella biex il-ġustizzja soċjali tkompli ddawwalna u tinfurmana. Nibqa' nemmen li mingħajr ġustizzja soċjali ma jistax ikun hemm demokrazija sħiħa u paċi. Dawn iż-żminijiet qegħdin juruna li meta l-gvernijiet jabbandunaw il-kuntratt soċjali li ħares il-ġid komuni biex jiftħu triq beraħ għall-akkumulazzjoni privata tal-qlieħ biss, il-popli mhux biss jitilfu l-fiduċja fil-klassi politika stabbilita, iżda wkoll ifittxu l-ken tal-populisti. Innuk li nappellaw lill-popli biex ma jaqgħux għall-populiżmu nhar jum il-votazzjoni għall-Parlament Ewropew. Sfortunatament hemm miljuni ta' nies fl-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea li jħossuhom imċaħdin, imwarbin u relevanti għaliex huma maqtugħin mill-ħajja ekonomika, soċjali u kulturali tal-pajjiż. Meta l-Ewropa soċjali qiegħda ssir dejjem aktar Ewropa ekonomika, mhuwiex aċċettabbli li wieħed minn kull 4 Ewropej għadhom jgħixu fil-faqar u maqtugħin minn dawk is-servizzi li l-Ewropa tant kienet tiftaħar bihom. Demokrazija b'saħħitha tiddependi minn kemm il-poplu għandu l-għarfien neċessarju biex jipparteċipa b'mod sħiħ fit-tkattir tal-ġid komuni. Nifraħ meta nara li pajjiżna huwa minn ta' quddiem nett fit-tħaddim tat-teknoloġija innovattiva. Huwa ta' sodisfazzjon ukoll li naraw eluf ta' nies minn madwar id-dinja jinġabru hawn Malta biex jiddiskutu tħaddim ta' dawn l-avvanzi teknoloġiċi u li permezz tagħhom qed jinħolqu niċċ ġodda fl-ekonomija tagħna. Iżda nemmen li huwa l-waqt ukoll li nagħmlu evalwazzjoni serja tal-għarfien u tal-potenzjal tal-poplu tagħna f'dan il-qasam. Jeħtieġ nassiguraw li fil-proċess ta' dawn l-iżviluppi teknoloġiċi importanti u meħtieġa ma tinħoloqx esklużjoni soċjali ġdida. Hekk imsejħa id-Digital Knowledge Divide. Min-naħa l-oħra huwa indispensabbli li nassiguraw li d-demokrazija tagħna ma tiġix immanipulata minn wara l-kwinti minn kumpaniji li jagħmlu mid-dettalji dwar ħajjitna prodott kummerċjali. Demokrazija manipulata hija demokrazija falsa u perikoluża għax tiddistingwi bejn klassi superjuri li taf u sottoklassi li tgħix fil-ħajja bażika ta' kuljum mingħajr ma taf. Il-qajt b'entużjażmu l-aħbar tan-nomina tar-rappreżentanti tal-partiti ewlenin fil-Parlament għal dak li qed insejjaħlu Steering Committee għar-riforma kostituzzjonali. Wara tant snin il-partiti politiċi ewlenin tagħna kienu wedu repetutament riforma kostituzzjonali, issa jidher li mill-kliem ser jgħaddu għal-fatti. Għaldaqstant, dan il-bidu ta' taħdidiet preliminari li se jressaq proposti dwar kif se jsir il-proċess ta' nittama li hemm rieda politika biex ir-riforma kostituzzjonali ssir. Min-naħa l-oħra, irrid inserraħ moħħ kulħadd li l-proċess tar-riforma kostituzzjonali se jkun eżerċizzju li se jiġi mistieden jipparteċipa fih kull min jixtieq. Ħadd mhu se jitħalla barra għax il-Kostituzzjoni hija l-għodda leġittima ta' kulħadd. Kull min jixtieq jikkontribwixxi biex bħala poplu ntejbu u nagħmlu l-Kostituzzjoni relevanti għal żminijietna ser ikollu l-opportunità li jagħmel dan. Anzi, irrid inħeġġeġ lil kulħadd biex jagħmel minn dan iż-żmien storiku eżerċizzju edukattiv u proċess demokratiku parteċipattiv ta' poplu sħiħ. Hemm bżonn li l-poplu jressaq l-aspirazzjonijiet tiegħu għat-tibdil meħtieġ u għat-tisjeħ li hemm bżonn fl-istituzzjonijiet demokratiċi tagħna ħalli nassiguraw li jkollna l-għodda u l-mekkaniżmi meħtieġa għal kostituzzjoni relevanti għas-seklu 21. Dan għandu jkun eżerċizzju mill-aqwa biex insaħħu d-demokrazija tagħna. Fraħt meta ġejt informata bit-twaqqif tal-Uffiċċju tal-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika. U dan għaliex ifisser li mhux biss qed naċċettaw li rridu kien hemm standards imma wkoll se jkollna min qiegħed jiffoka ta' kuljum fuq l-istandards xierqa li jridu jħadnu dawk li jidħlu fil-ħajja pubblika. Jien nemmen li dawk kollha fil-ħajja pubblika għandhom ikunu persuni etiċi, għandhom ikunu ta' eżempju ta' ġieħ għall-poplu tagħna u għandhom iżommu l-isem ta' pajjiżna l fuq. Jekk ma jseħħx dan, issir ħsara kbira lir-reputazzjoni ta' Malta u tal-Maltin u pajjiżna.
Mingħajr ma nipponta subajja lejn ħadd nemmen li għandna bżonn ta' eżami tal-kuxjenza biex nassiguraw li kull min jidħol fil-ħajja pubblika jifhem li r-responsabilità hija ċara. Jiġifieri dak li jkun ta' servizz ġenwin għan-nies u għall-pajjiżna. Il-poplu tagħna jixraqlu li jkollu nies ta' valuri fil-ħajja pubblika biex il-poplu tagħna u pajjiżna jingħata servizz ġenwin u l-aqwa ġieħ. Id-dritt tal-libertà tal-espressjoni huwa sagru f'demokrazija sħiħa li taħdem. Dan ma jfissirx nistgħu nabbużaw minn dan id-dritt. F'dinja li qed tinbidel kuljum fejn l-aħbarijiet deħlin minn kull imkien u fil-ħin, l-etika ta' dawk li jagħmlu użu mill-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali u dawk li jaħdmu fid-diversità tal-medja saret importanti aktar minn qatt qabel. Meta llum kulħadd iħoss li sar ġurnalist għax jista' jgħaddi l-fehmiet tiegħu permezz ta' kwalinkwe mezz tal-komunikazzjoni moderna. B'xi wħud li sfortunatament jabbużaw minn dawn il-mezzi tajbin mingħajr ma jqisu l-konsegwenzi. Il-medja għandha aktar responsabilità li twassal il-verità. Il-fake news sar l-ordni tal-ġurnata bir-riskju li l-poplu jemnu u jiġi aljenat mill-verità. Għalhekk inħeġġeġ biex min jagħmel użu mill-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali ikun rispettuż fil-mod ta' kif jikkomunika il-fehmiet diversi tiegħu. Nappella wkoll li l-kull minnu fil-ħajja pubblika biex kun meqjus u rispettuż fil-mod kif juża dawn il-mezzi ta' komunikazzjoni għaliex hu fid-dmir li jagħti l-eżempju. Min-naħa l-oħra, inħeġġeġ biex il-membri professjonali tal-medja jkomplu jsaħħu s-servizzi tagħhom billi jingħaqdu aktar ħalli jsaħħu l-etika ġurnalistika u jikkumbattu l-isfidi tas-sensazzjonaliżmu, il-preġudizzju, in-nofs veritajiet u l-gideb. F'sena oħra Repubblikana u mill-lenti tal-ġustizzja soċjali ninnota b'sodisfazzjon żvilupp importanti fil-qasam tas-saħħa b'aħbarijiet sbieħ ta' rikonoxximent internazzjonali fejn Malta ġiet klassifikata fid-9 post fuq il-kejl globali dwar is-servizz tas-saħħa ġenerali. Fil-qasam soċjali rridu nirrikonoxxu it-tnaqqis fl-istatistika tal-faqar. Iżda ma nistgħux ninsew lil dawk li għadhom ma ntrefgħux biżżejjed minn din l-inugwaljanza soċjali. Fl-edukazzjoni nnota b'sodisfazzjon it-tnaqqis fl-istatistika ta' dawk li jitilqu mill-edukazzjoni u taħriġ kmieni, għalkemm ma nistgħux ninsew lil dawk it-2 minn kull 10 żgħażagħ li ħarġu mill-iskola bla ħiliet bażiċi. Ninnota b'sodisfazzjon ukoll it-tnaqqis fl-assentejiżmu, iż-żieda ta' dawk li jkomplu bl-edukazzjoni tul il-ħajja, iż-żieda fin-numru ta' dawk li jkomplu l-edukazzjoni tagħhom fil-livell terzjarju u aċċess akbar għal taħriġ vokazzjonali. Fil-qasam tal-housing, il-pubblikazzjoni tal-white paper fetħet tama għal eluf li jinsabu f'qada prekarja minħabba l-prezzijiet tal-kiri u l-proprjetà. Fil-waqt li importanti li jirranka aktar ix-xogħol marbut mal-housing soċjali. Fil-qasam ta' drittijiet umani, irrid nfaħħar id-deċiżjoni tal-awtoritajiet b'riżq dawk li t-talba għall-istatus ta' refuġjati kienet miċħuda u t-tnidija tal-Istrateġija Nazzjonali għall-Integrazzjoni li huwa pass importanti l-qudiem għat-twettiq tal-ġustizzja soċjali. Fil-qasam tar-relazzjonijiet industrijali innutajt b'sodisfazzjon il-konklużjoni ta' diversi ftehimi kollettivi u settorali li jinkludu għall-ewwel darba il-ftehim mal-unions li jirrappreżentaw il-membri tal-korpi dixxiplinarji. Fraħt għax dejjem emment li dawk li jipproteġuna ta' kuljum jisħoqilhom l-aqwa kundizzjonijiet u l-akbar rispett. It-tfal u żgħażagħ tagħna jibqgħu fiċ-ċentru kemm tal-ferħ kif ukoll ta' tħassib tiegħi. Fil-waqt li għandna biex tassew nkunu gburin bis-suċċessi ta' tant tfal u żgħażagħ fuq sma akademiċi, artistiċi, sportivi u kulturali, għadni nkwetata b'dak li qed jgħiduli fl-iskejjel u f'ħafna okkażjonijiet oħra. Il-kwistjoni tal-ambjent f'pajjiżna għadha kwistjoni ta' tħassib għalihom u li jedna jriduna nkunu ferm aktar prudenti u etiċi dwar kif qed nittrattaw l-ambjent naturali tagħna. It-tħassib tagħhom dwar il-ħtieġa ta' spazju ħodor u x'qed jiġri mill-kampanja Maltija għadhom fuq qudiemnet tad-diskursati li jkollna flimkien. L-istress u s-saħħa mentali huma wkoll fost tħassib ieħor li jitkellmu dwaru. It-tfal u żgħażagħ tagħna għadhom inkwetati b'sistema edukattiva stressanti minkejja diversi miżuri pożittivi li ttieħdu. Matul dan l-aħħar xhur innutajt b'sodisfazzjon impenn ġdid min-naħa ta' qdiet ta' studenti u żgħażagħ li ħadu qed jieħdu inizjattivi biex jindirizzaw l-istigma, iżda wkoll biex joħolqu kuxjenza ta' solidarjetà u appoġġ għal dawk bi problemi ta' saħħa mentali.
Imbagħad mhux ser ninsaqat dak li smajt kemm il-darba iżda dal-aħħar b'aktar aċċent dwar il-kwistjoni tal-bullying li qed isir fost it-tfal u żgħażagħ tagħna. Ma nista' ninsaqat li dik it-tfajla li b'qalbha maqsuma irrakkontat li quddiem sħaba kif kienet qed tiġi bullied u jixtiequla li jaqbadha kanċer. Mhux se ninsaqat tidmugh f'għajnejn sħaba tal-klassi. Nistqar magħkom li ma nistax inneħħi minn quddiem għajnejja dal-episodju. Nerġa' ntenni li l-libertà tal-espressjoni ma jistax jiftiem li tista' tgħid kollox u kif trid. Id-dritt tal-libertà tal-espressjoni jġorru wkoll responsabbiltajiet miegħu u ma jistax jibqa' jiġi abbużat. Jeħtieġ li nagħlmu miċ-ċokon li r-rispett lejn xulxin huwa l-unika mod kif nistgħu ngħixu f'demokrazija sħiħa u fil-paċi. Min-naħa l-oħra nistqar il-fraħt meta ddiet il-liġi tal-vot 16, fejn iż-żgħażagħ ta' 16-il sena qed jingħataw id-dritt tal-parteċipazzjoni biex jeliġġu l-mexxejja tagħna. Għalkemm irrid nistqar li sal-lum għadni ma fimx kif dawn iż-żgħażagħ li nemmnu fil-kapaċità tagħhom li jażlu l-mexxejja tagħna iżda mbagħad m'għandhomx id-dritt li jipparteċipaw fit-tmexxija ta' kuljum. Il-parteċipazzjoni ta' tfal u żgħażagħ tagħna hija meħtieġa u anzi hija dritt tagħhom li joħroġ ċar mill-Konvenzjoni tal-Ġnus Magħquda dwar id-drittijiet tat-tfal. Dan il-bżonn tal-parteċipazzjoni tat-tfal u żgħażagħ kompla ġie enfasizzat f'position paper li ġiet ippubblikata mill-Istitut Nazzjonali għat-Tfulija fih dan il-Fondazzjoni tal-President għal-ġid tas-soċjetà u li fil-ġimgħat li ġejjin se tkun preżentata lill-Parlament. Għalhekk filwaqt li nħeġġeġ biex il-parteċipazzjoni tat-tfal u żgħażagħ tagħna issir parti strutturali mill-proċess ta' parteċipazzjoni demokratika kontinwa. Nappella wkoll biex ma nibqgħux inkaxkru saqajna biex nilleġislaw għad komprensiv dwar id-drittijiet tat-tfal. Biex nagħmlu l-Konvenzjoni tal-Ġnus Magħquda dwar id-drittijiet tat-tfal part integrali mill-liġijiet ta' Malta u nġibu fis-seħħ is-saħħa kollha li tagħtina din il-Konvenzjoni li ilna li ffirmajna u ratifikajna bħala pajjiż sa mill-1990. Is-sena d-dieħla fl-2019 din il-Konvenzjoni tagħlaq 30 sena minn meta ġiet fis-seħħ għal daqstant inħeġġeġ lill-awtoritajiet tagħna biex niċċelebraw din il-ġraja storika bilha nassiguraw li d-drittijiet tat-tfal ikunu mħarsa bil-liġi. Hawnhekk inħeġġeġ lit-tfal u żgħażagħ biex jidħlu fil-qasam tal-volontarjat ħalli jiksbu minn kmieni il-ħila tal-ħsieb kritiku, il-ħila taċ-ċittadinanza attiva u l-ħila tat-tmexxija. Dan l-appell huwa marbut ukoll mal-fatt li l-aħħar indikaturi tal-Eurobarometer dwar iż-żgħażagħ jindikaw li l-parteċipazzjoni taż-żgħażagħ Maltin fil-volontarjat naqset b'4 punti perċentwali. Imbagħad l-anzjani tagħna jistħoqilhom kull rispett. Huma taw saħħithom għall-Malta tagħna. Mid-diskursati li kelli ma' ħafna anzjani għamet ta' spiss il-kwistjoni tas-solitudni. Għaldaqstant fraħt u nifraħ bl-att ta' inizjattivi li qed jittieħdu kemm mill-awtoritajiet kif ukoll mis-soċjetà ċivili biex l-anzjani tagħna jibqgħu attivi kemm jistgħu jkunu. Inkompli nħeġġeġ lill-awtoritajiet u s-soċjetà ċivili biex jagħmlu użu mill-ħiliet, mill-esperjenza u mix-xewqa ta' ħafna anzjani li jkomplu jgħinu fit-tkattir tal-ġid komuni u l-prosperità tagħna. Inħeġġeġ lill-għalliema wkoll biex joħolqu opportunitajiet għat-tfal u żgħażagħ biex ikollhom inkontri interġenerazzjonali bil-għan li l-valuri li l-anzjani tagħna ħadnu biex bnew soċjetà Maltija reżiljenti jgħadduhom lill-ġenerazzjoni li jmiss. Fil-kuntest tal-importanza li dejjem tajt lill-edukazzjoni obbligatorja fid-diskorsi tiegħi, irrid minn hawn insellem lill-għalliema kollha li jedukaw lil Malta. Nifhem il-komplessità tax-xogħol tagħhom. Nappella lill-awtoritajiet biex jiżguraw li l-edukaturi ikunu mwensin bl-aqwa riżorsi u b'sistema ta' appoġġ mill-aqwa, b'risq u liedna. Inħeġġeġ lill-poplu Malti biex jagħti kull rispett lill-professjoni u jappella liż-żgħażagħ biex jikkonsidraw li jaqdu lil pajjiżhom permezz tat-tagħlim. Insellem ukoll lill-edukaturi li jibqgħu jedukaw lil uliedna lil mill-edukazzjoni obbligatorja. Grazzi tax-xogħol li tagħmlu b'risq Malta soċjali u ekonomika. Statistika mill-Structures of Earning Survey u pubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika turi li hemm differenza kbira fil-pagi bejn l-irġiel u n-nisa. Ta' tħassib serju għal fatt li aktar mal-mara teduka ruħha, aktar id-differenza fit-dħul finanzjarju bejn il-ġeneri tikber.
Meta l-koll nemnu li aktar ma nedukaw ruħna, aktar huma l-opportunitajiet. U inkwetanti li aktar edukazzjoni tista' tfisser aktar diskriminazzjoni. Pajjiżna tfadallu x'jagħmel fil-qasam tal-ugwaljanza bejn il-ġeneri. Nittama li fis-snin li ġejjin permezz tazzjoni affermattiva mhux biss tingħalaq id-differenza tal-pagi, iżda wkoll naraw pajjiż bi preżenza akbar ta' nisa fit-tmexxija u nazzjon li kapaċi jgħin b'mod effettiv lil daw kollha ħafna minnhom nisa li jinqabdu f'relazzjonijiet abbużivi u vjolenti. Jintiġ li b'aktar enfasi il-qafas leġislattiv eċċellenti li għandna kontra il-vjolanza b'bażi tal-ġeneru nitraġuċuh fi pjantazzjoni effettiv li indirizza l-kultura patriarkali. Sfortunatament, għadha teżisti f'pajjiżna għad-detriment kemm tan-nisa kif ukoll tal-irġiel. Nappella li naħdmu mat-tfal u maż-żgħażagħ tagħna fl-iskejjel biex nassiguraw li rispett lejn xulxin ikun il-bażi li fuqu jinbnew ir-relazzjonijiet ta' bejnietna. Ma jista' qatt ikollna demokrazija sħiħa u paċi jekk jibqa' jkollna minn fostna persuni li ma jirrispettawx id-dinjità umana. Id-demokrazija hija l-aqwa mezz li għandna llum biex niċċelebraw id-dinjità umana u biex nassiguraw il-ħarsien sħiħ ta' drittijiet umani u l-paċi fil-komunitajiet tagħna u fis-soċjetà Maltija. Dan huwa l-aħħar diskors tiegħi bħala President ta' Malta f'din il-festa żgħiża tagħna ta' Jum ir-Repubblika. Irrid nistqar li ħassejtni privileġġjata u onorata li kelli din l-opportunità li naqsam magħkom bħala waħda minnkom dak li l-kuxjenza tiegħi tniggiżni dwaru. Dan kien privileġġ li ġie misluf lili bis-saħħa tar-rappreżentanti tal-poplu fil-Parlament. Għall-ewwel darba il-ħatra ta' President ta' Malta kien hemm qbil unanimu dwarha, kemm mill-Gvern kif ukoll mill-Oppożizzjoni, minkejja li kon ġejja min-naħa tal-Gvern. Jalla dan il-qbil unanimu jkompli jirrenja għas-suċċessuri tiegħi, għaliex il-President ta' pajjiżna m'għandux ikollu partiti, iżda jrid jaqdi lill-poplu b'lealtà u b'kuxjenza u mhux biex jintoġob. Għaldaqstant qabel nikkonkludi, irrid nagħti ħajr lill-Gvern u l-Oppożizzjoni li minkejja mhux l-ewwel darba kont kritika, aċċettaw b'rispett dak li qed u apprezzajt li kien hemm anke suġġerimenti li ttieħdu. Irrid nagħti ħajr lill-ħaddiema kollha fid-diversità tas-setturi ekonomiċi u soċjali, tal-ġid u s-servizz bla qies li jagħtu lil pajjiżna b'ħidmietu. Irrid nagħti ħajr lil dawk l-employers li qed joħolqu impjiegi dinjitużi u ta' kwalità f'pajjiżna. Irrid nagħti ħajr lin-nies tan-negozju Maltin u Għawċin li qed jieħdu b'serjetà ir-responsabilità soċjali tagħhom b'risq is-soċjetà Maltija. Jeħtieġ li nkomplu nsaħħu s-sħubija ta' bejn il-ħaddiema, il-professjonisti u n-nies tan-negozju biex nassiguraw li Malta tagħna tkun tista' toffri futur dinjituż u prosperu għal uliedna. Irrid nagħti ħajr fuq kollox lill-poplu Malti u Għawċi, kollu kemm hu għar-rispett u l-appoġġ li tani. Nagħti ħajr ukoll lil dawk fostna li anke kritikawni, forsi kultant baġla u mhux bil-ħsieb, għaliex tallimt ħafna minn għandhom ukoll. Tallimt minn kulħadd, speċjalment meta ġejt fostkom. Tallimt mit-tfal u żgħażagħ tagħna. Tallimt l-aktar fuq kemm aħna kapaċi individwalment, iżda aktar u aktar kemm aħna kapaċi meta nkunu maqudin u nifqu ma' xulxin. Illum aktar minn qatt qabel nemmen li għandna l-abbiltà li nkunu uniċi. Għandna l-abbiltà li jekk irridu ħadd fostna ma jħossu waħdu. Għandna l-abbiltà li nsaħħu l-għaqda u saħansitra nġibu l-paċi fost il-ġnus. Uliedna jixtiequna maqudin u jridu minn Malta pajjiż fejn ħadd ma jbati u jkun esklus. Uliedna jriduna nirrispettaw lil xulxin. Uliedna ma jridux ġilied, iżda jridu li Malta tagħna tilqagħhom u tagħtihom is-serenità f'qalbhom u f'moħħhom. Eżies żgħażagħ Maltin u Għawċin inħeġġiġkom biex tkunu l-attivisti ta' Malta ivvalutata l-ħidmieta ġenwina favur poplu inklusiv u reżiljenti. Biex jekk Alla jrid għada tkunu l-mexxija deni u etiċi ta' pajjiżna. Eżies ħuti Maltin u Għawċin nassigurakom li l-esperjenzi kollha li għaddejna flimkien ser jibqgħu minn quxin f'qalbi b'imħabba u bożza. Viva Malta Repubblika!